Il-mam kixfet kemm kienet l-ispiża tal-gvern fl-ippjanar tal-faċilità psikjatrika akuta u l-outpatients, pjan li kien sar mill-Ministru Chris Fearne u li issa twarrab kompletament. Dawn il-pjanijiet li damu jissawru 3 snin kienu lesti u diskussi b'mod estensiv mal-partijiet kollha u kellhom l-appoġġ fost l-oħrajn anke tat-tobba. Madankollu l-Ministru Etienne Abela ħassar dawn il-pjanijiet kollha u mingħajr konsultazzjoni xierqa irrid proġett kompletament differenti li jaqgħad 5 wali tal-psikjatrija. Dan fil-waqt li tneħħa l-blok tal-outpatients, proġett li issa ġie eliminat kompletament. It-tobba fakru li d-deċiżjoni li jiġu modifikati l-pjanijiet teħtieġ nefqa ġdida dan wara l-intef 10 miljun euro mit-taxxi tal-poplu, apparti dewmien ta' mill-inqas sentejn oħra biex tibda l-kostruzzjoni u bejn sentejn u 3 snin oħra għat lestija. B'kollox il-mam saħħu li dawn il-pjanijiet ġodda ser jieħdu bejn wieħed u ieħor 5 snin sabiex ikun hemm kollox lest kif jixtieq il-Ministru l-ġdid tas-Saħħa. Il-mam fakret ukoll is-sitwazzjoni taċ-ċentru tas-saħħa tar-Raħal ġdid fejn fi frar hemm skedata tlestija tal-istess ċentru, madankollu fakru kif jistgħu jintilfu aktar minn 50 miljun euro mill-Unjoni Ewropea jekk il-proġett ma jkunx lest sa dik id-data. Il-mam qed tappella lill-Ministru Etienne Abela biex jagħti priorità lill-pazjenti u lil dawk kollha li qegħdin jiġu mċaħda servizz tas-saħħa kif jixraq. Dan apparti li sostnew li l-Ministru għandu juża l-pjanijiet li huma lesti u jibda bil-bini li tant huwa meħtieġ fiż-żona ta' Mater Dei.